Ġanet, dawk kollha li jixtiequ jingħaqdu miegħek fil-ġirja tispjegalhom ftit ir-rotta minn fejn ħadd tibda Mela le, tispiċċa? ifhem aħna għamilna jiena fassalt ir-rotta jiena ngħix bħalissa Whitty Line sewwa ġifieri għamilta li tibda u tispiċċa quddiem il-Knisja viċin il-Knisja ta' Whitty Line, parroċċa ta' Whitty Line, ġifieri l-ħadd filgħodu fit-8:30 ta' filgħodu tibda minn hemmhekk. B'kollox il-ġirja ħadd tieħu madwar 6 sigħat jew 6 sigħat u nofs. Għax il-pacing jiena għamiltu kalkulajtu bis-7 minutes per kilometer u nispiċċaw għal ħabta ta' 3 u nofs. Ovvjament lejn l-aħħar naf żgur li ħankun verament għajjina, jista' jkun li naqsu l-pass imma jiena li għadi mhix tiġrija fil-verità rrid illestija l-aqwa li nasal sal-finish line li huwa l-istess Marsa Scala. Along the way, it-tiġiri il-run għamilta f'mod li qiegħda mqasma f'għaxar 5 km runs u dawn l-10 runs per eżempju nibdew minn Marsa Scala, morru naħa ta' Zonqor, nerġgħu nġu minn qudiem il-Knisja, per eżempju mbagħad hemm post jgħidu l ras il-ħuta monument ħdej il-baħar li hemmhekk tkun l-ewwel 5K. It-tieni 5K tista' tibda minn hemm, tkompli għal wara ġerma, induru naħa tal-Munxar, mbagħad nerġgħu niżlu nitilgħu niġu ir-raħal taħal tmiem iż-Żejtun. Ġifieri huma parts jiena hemm ċans li nippubblika daw il-points fejn ħajkunu għax apparti li ma tantx nistgħu nkunu nies fir-run għax jekk inkunu ħafna nies tiġi run li tkun organizzata bil-marshallers għax hekk inkunu grupp pereżempju ta' aktar minn 10. Però hemm ħafna li qalu li pereżempju niġi l-ewwel biċċa jew it-tieni biċċa. U l-iktar li naħseb ikun hemm bżonn support f'daw il-locations li inti at least qed tara grupp ta' forsi ta' nies bħal meta jkun hemm il-maratona li qed jissapport jawk jagħtuk l-encouragement biex tkompli.